It-tlieta tal-Pulizija resqet b'arrest l-ewwel żewġ persuni implikati fl-iskandlu tal-loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Huma jingħataw il-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro minkejja l-oppożizzjoni tal-prosekuzzjoni. Fil-qorti l-Ispettur Angelo Gaffa qal li l-ex-chairman ta' Lena Malta Tancred Tabone ma kkooperax mal-Pulizija f'każ li ddeskrivih bħala serjissimu għaliex jinvolvi l-fgbar ta' flus u jlaħħaq piena 14 sena ħabs. Id-deċiżjoni tal-qorti li tillibera proviżorjament liż-żewġ imputati għajmet reazzjoni. L-avukat Stefano Filletti bħala kap tad-Dipartiment tal-Liġi Kriminali fl-Università ta' Malta qal lil One News li kemm l-Avukat Ġenerali u anke d-difiża għandhom id-dritt li jappellaw mill-ħelsin mill-arrest. L-Avukat Ġenerali ra l-atti preżentati lilu mill-qorti tal-Maġistrati l-4 filgħodu waqt li preżenta r-rikors l-4 wara nofsinhar. Skont il-Kodiċi Kriminali l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kellu ċans sada biex jappella mid-deċiżjoni. Il-Kodiċi Kriminali jsemmi time frames preċiżi ta' meta l-appell irid jiġi preżentat, iżda ma jgħid xejn fuq meta l-qorti trid tiddeċiedi u tisma' l-appell. Fir-rikors tiegħu l-4 wara nofsinhar l-Avukat Ġenerali talab biex il-libertà proviżorja tiġi trattata mill-ġdid u jekk jista' jkun tiġi revokata mill-qorti tal-appell. Wara li jinstema' l-appell imbagħad tibda l-kompilazzjoni ta' Tancred Tabone u Frank Sammut li se jinstemaw quddiem żewġ maġistrati differenti.